Il-Gvern ħabbar li se jiġi estiż is-Servizz Tas-Silver għall-anzjani tal-fuq minn 60 sena, dan bil-għan li tkompli tiġi mħeġġa l-ħajja indipendenti tal-anzjani fil-komunità. Ħabbar dan il-Ministru għall-Anzjani u l-Anzjanità attiva Michael Farrugia kif spjega li din l-estensjoni issa tinkludi l-lokalità tan-Naxxar. Fil-fatt din mhux l-unika estensjoni li dan is-servizz ra din is-sena kif fawissu żdiedu l-postijiet tax-Xemxija, San Pawl il-Baħar, il-Qawra u Buġibba ma' 18 lokalità oħra li diġà kien hemm mill-2019. Il-Ministru Farrugia spjega wkoll kif dan is-servizz li jipprovdi trasport lill-anzjani biex ikunu jistgħu jagħmlu l-qagħdi tagħhom ta' kuljum fl-istess lokalità diġà qed isibuh utli ħafna l-anzjani. Dan hekk kif mill-bidu tas-sena sa Ottubru saru l-fuq minn 6500 vjaġġ. Qed ikun hemm madwar 1000 telefonata fix-xahar għal persuni biex jitwaslu għal lokalitajiet u postijiet ta' verament bżonn, bħal pereżempju poliklinik, bereċ, banek, knisja. Dawk huma l-iktar 4 prioritajiet li qegħdin inħarsu lejhom. Sa dan it-tant bħalissa għaddej proċess biex jiġi estiż dan is-servizz fuq bażi nazzjonali permezz ta' sejħa l-kuntratt tal-vetturi elettriċi li għadu kif ġie pubblikatu li għalaq fit-3 ta' Diċembru. Għalhekk għadna kif rixna tender għal passenger vans elettriċi illi eventwalment iservu area kull wieħed minnhom u hekk is-servizz tas-Silver għal persuni ta' iktar minn 60 sena ħajkun qed jiġi estiż issa għal Malta u Għawdex kollha. Dan is-servizz jingħata mit-2 sal-ġimgħa mis-7 ta' filgħodu sas-satej ta' wara nofsinhar u l-ħinijiet tal-call center huma l-istess bħal ħin li fih jaħdem dan is-servizz. Għal aktar informazzjoni wieħed jista' wkoll iżur is-sit elettroniku fuq www.activeaging.gov.mt.